Għanna nissiltu sabbiċ t-irbaħ il-verita. Għall-ħares jibqa fostna l-velenu tal-impunita li minna li għanna l-poter fuq il-ħajja xaħat. Eksosna l-Monsignor Arċis of Charles Chicluna fl-omelija illi għamel għat il-li kienet jitċelebra u d-disa fil-knisja tal-Bidnija b-sufraġu għal-Dafni Karwana Galizja fl okazjoni ta' t anniversarju mill assassinju illi kiexkesh u xokja nazzjon sħieħ. Għat u d-disa li għattendowali għal u l-ħbib l-aktar rib tal-ġurnalista anke fl ta' tal-pandemija, l-eċellenza Monsignor Arċis u l-Papa Franġisku u il illi jiswilna ġite, jek nżommu memorja ta' tajjeb izda fakkar il-fat li taħfer ma jfisser għat illi tinsa un sista li sabiex persuna ma tħallix l-minjam li l addeni taħkmi l-ħsibijieta jew laġir ġir taħħa. Wasqar il-li wieħed faċ li għajt il-li għadda zmin minn tlet snin ilu u faċ li najdu li għanna nimxu nħarsu l-qoddim. Izdan sista il-li ma nistawx nikbru minn għajr il-memoria u għanna bżon ninżommu ħajja l-fjamma tal-memoria ta' dafni Karwana Galizja. L-Arċis ofċal xikluna għal il-li tkun inġustizja kbira mal l-istess Defni il-li ninsewa. Izda spiega il-li tkun inġustizja taxha, u kol ma l-memoria taħħa jekman il-rispettawx id-dinjeta u ma Iljum jum tal-ġemma bosta selmu ta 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 l dafni Karwana Galizja b'sens ta' niket, izda b'sens ta' determinazzjoni sabiex il-messagġ ewlini taħħa, il-battalja għal wasla tal-verità, ġustizja u demokrazija f'pajizna, tilħaq il-milja taħħa, għal ġit tal-poplu malti u għawċi.